Miriam Dalli u Clyde Caruana se jkunu qed jirrappreżentaw lill-Partit Laburista fil-Parlament bħala membri parlamentari. Fi-stqarrija l-Partit Laburista ħabbar li kien il-Prim Ministru innifsu is-Sibt laqgħa l-Grupp Parlamentari u l-Eżekuttiv tal-Partit Laburista biex jiġu diskussi l-co-options ta' Dalli u Caruana. Dawn ġew approvati unanimament wara l-iskatt ta' mekkaniżmu għall-co-option biex jimtlew iż-żewġ siġġijiet vakanti fil-Parlament. Dr. Miriam Dalli hija l-Viċi President tal-Partit tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew, illi ġiet deskritta bħala dwer mir-rivista Influenti Politico u hija saħansitra l-unika membru parlamentari Ewropew imniżla fil-Class of 2019 ta' Politico. Dalli ngħatat it-titli tal-Membru Parlamentari Ewropew tas-sena fis-saħħa u l-enerġija u Vote Watch Europe ikklassifika kemm il-darba bħala waħda mill-aktar politiċi influenti fl-Ewropa. Hija ffukat il-ħidma tagħha fuq il-ħolqien tax-xogħol, l-ambjent u l-enerġija, is-saħħa fiżika u mentali, l-immigrazzjoni, il-green u l-blue economy fost oħrajn. Clyde Caruana, gradwat fl-ekonomija u lettur fl-Università, serva bħala kap tas-segretarjat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru fl-aħħar xhur wara illi jokkupa wkoll il-kariga ta' Chairman Eżekuttiv ta' Jobs Plus. Huwa kien figura ewlenija wkoll fis-sistema taċ-ċentri ta' ħarsien tat-tfal mingħajr ħlas illi l-Gvern kien introduċa fl-2014.